Hafna drabi konna tamandi xej kundanja għaliex jagħmel sara mena dawn huma likeni. Il-likeni huma indikatur tajjeb ta' arja pura, jiġifieri jekk għandek dawn ngħid għandi arja pura u umdi ta' għalja jew pożdelli ħa niftehmu. Issa normalment mhumiex taħt sara, imma meta jkunu fuq is-siġar. Issa dawn il-fatti li qed ngħid mhumiex qed nivvintahom jien, hemm ir-riċerka. Dawn mas-siġar ma' żmien jibdew joħonqu lejjun il-ġodda, jiġifieri kif tħallihom jikbru meta jkollok masġar abbandonat, kif tħallihom jikbru brata mhix maġra xu ma jikbru bil-mod, imma kif tħallihom għarrihom kapaċi joħonqulek is-siġra ma' żmien. Jiġifieri dan iridu jgħaddu tipo 8 snin is-siġra abbandonata. Ovvjament meta tkun siġra b'saħħitha u li tieħu ħsiba din ħad tkun miżbura, allura meta tinżabar ħad tinfetħilha l-għalqa. Din is-siġra, din id-dilja, hawnhekk qed jitlallik li kien number one u jitla fuq injam li jkun kważi beda ħajmut ħanejdu mhix il-qoxra tkun nixfa ngħidha. Imma mhix bil-fors, pereżempju fuq iż-żebbuġ titla' fuq il-qoxra l-ħajja. Issa qed taraw lajt il-qoxra billi kieni fuqha. Issa hawnhekk qed jitla' l-maġġoranza mhux għax m'għandix żabra sew għax hija miżbura tajjeb, imma għax hawn tank tal-elf quddiemha jagħtilha x-xemx. Dik għalija mhix problema bħalissa n-numri għadhom żgħar tal-likeni u mhux qed joħonqu lejjun. L-għar meta jibdew jiksulek lejjun u pereżempju jgħattulek hawn li ma jkunx jista' joħroġ fara ġrida jew weraq minn hemm. Hemmhekk jibdew jikkawżaw il-problemi, ovvjament bħal ma għidtilkom dal problemi ma jsirux minnhom għal-għada, imma jkunu problemi li jkunu jilhom ġejjin ma' żmien, jiġifieri jkun xi masġar abbandonat. Normalment ikun għadda minn xi wirt tal-ieħor jew ikun għadu kemm inxtara l-masġar u allura ikun il-persuna tgħidilna kif ħanieħu ħsiebu meta jkollu dan l-ammont sever. Issa, meta jkollok dan l-ammont, pereżempju hawnhekk beda. Imma hemmhekk għadu mhux problema, għax hemmhekk għadu fuq iz-zokk li m'hemm xejjun. Jien kieku jibda jitlaw b'numru sostanzjali nibda ninkwita. Mena, hemmhekk la mhux problema mhux ħanati kasu. Imma meta jitla' fejn il-frajja ta' truf ħaniftehmu, hemmhekk l-aħjar jew taqbad ftit kupru u tisbu bih, tisbu u tbexxu. Il-kupru fih il-koper allura ħajotlu bulli huwa fungiċida. Jew u mhix inkella u miegħu tagħti żabra sew is-siġar li tiftħilhom għall-arja ħalli jaraw ix-xemx u tgħaddi ċ-ċirkolazzjoni tal-arja. Ftakru li dan il-funku jrid llum di taw id-del biex jikber, jiġifieri jiena hawnhekk kombinazzjoni għandu tnejn għax għandu d-del mit-tank tal-elf u llum di ta' għax l-għadel li ħajżhom ħafna għumdu. Jiġifieri jekk dan naqbad u nisbuħaw bil-ġir, jitfarfar la u tiġa jitfarfar palma ta' fuddilja it-talla ħafna qxura zejda, kull sena ikolla x-naddaf. Allura doktor tiegħek suppost innaddafula l-żejjed biex ma jżomx mar taħtu. Jiġifieri li kieku inneħħilha pereżempju t-tank minn quddiemha u tibda tara x-xemx dan ġo jumejn ikun telaq waħdu. Ok, palma għattilkom, dan u għandi kurt indikatur tajjeb li għandek l-arja pura ħafna. U meta jkun f'numri żgħar mhux ta' problema. Imma meta jibda jmiss il-frej prinċipali hemmhekk għandkom naqankwit. Ok, grazzi.